Wara li akkuża lil One News bi spin dwar il-każ ta' ġlied waqt il-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun fejn partitarju nazzjonalista ġie msawwat tant li kellu bżonn jiġi operat, id-deputat nazzjonalista Darin Karabot issa qal li min għamel ħażin hemm il-ġustizzja x'jaffaċċja. Karabot qal dan waqt li kien qed jiġi mistoqsi minn ġurnalista One News brabta ma' din il-materja barra l-Parlament, da speċjalment wara li l-kap nazzjonalista Bernard Grech innifsu f'intervista minn ġurnalist ta' dan l-istazzjon iddeskriva l-każ bħala affarijiet li jiġru. Affarijiet illi jiġru. Madankollu wara li seħħ il-każ Karabot b'differenza għal dak li qal il-kap tiegħu akkuża lil dan l-istazzjon bi spin. Jiena m'iniex ser inkun parteċipi ma l-ispin li lilkom għaddejjin biha kif qed inti issa ġimagħtejn fuqhom. Iżda affaċċjat mill-ġdid issa b'mistoqsija dwar dak li kien qal anke fid-dawl li l-kap nazzjonalista ikkontradixxa għal kollox kliem Karabot, id-deputat nazzjonalista der skomdu għall-aħħar. Wara f'sertep onorevoli, kont hemm meta ma ħallewx li l-kap tiegħek jidħol fil-każin tal-Ħamrun? Ħanibqgħu għaddejjin biha. Dan minn barra li bħal kap qablu ma kellu l-ebda alternattiva ħlief li jammetti l-verità dwar dak li ġara. Iva, u ħallu l-proċess ġudizzjarju minn għamel ħażin, hemm il-ġustizzja. Sa dan it-tant ftit tal-jemilu dwar il-każ ta' Noel Mifsud Bonnici li kien il-vittma fl-inċident nar San Gaetano u kif il-preżenza tal-kap Bernard Grech waslet għal din il-ġlieda anke skonċida fil-qorti, il-kap nazzjonalista mera sewwa magħruf. Ma tinkwetakx fil-preżenza tiegħek fil-marx ta' San Gaetano qajmet din il-ġlieda bħala kap nazzjonalista inti? Ma tinkwetax? Mhux il-preżenza tiegħi qajmet il-ġlieda. Konferma fil-qorti fix-xilda tiegħu. Mhux il-preżenza tiegħi qajmet il-ġlieda.